Il-Partit Nazzjonalista dejjem emmen fil-kapijiet kollha tiegħu. Kienet din waħda mill-ħafna dikjarazzjonijiet li dawret l-uċuħ waqt attività politika tal-Partit Nazzjonalista fiż-Żejtun u li fiha tkellmu l-kandidati li se jikkontestaw fuq it-tielet distrett. Wieħed minn dawn il-kandidati kien fil-fatt Erol Kutajjar li tenna kif in-nazzjonalisti dejjem emmnu fil-kapijiet kollha tagħhom. Anke jekk sa sentejn ilu, f'nofs pandemija, l-establishment nazzjonalista aċċat lil Adrian Delija u poġġa lil Bernard Grech bħala kap. Għaliex aħna bħala nazzjonalisti dejjem imminna fil-kapijiet kollha tagħna, fil-kapijiet kollha tal-Partit Nazzjonalista. Id-deputat nazzjonalista Carmelo Mifsud Bonnici indirizza wkoll l-aħħar kriżi tal-Partit Nazzjonalista propju fl-ewwel jum tal-kampanja fejn irtiraw il-kandidatura tagħhom 4 kandidati prominenti. Fosthom kien hemm Mario Gallia li fi stqarrija qal li dawk qrib it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista għamlulu ħajtu nfern tant li saħansitra qajruh bis-saħħa mentali tiegħu. Carmelo Mifsud Bonnici semma id-batija li sab ma' wiċċu Gallia. Ħafna nies hawn fiż-Żejtun jafu minn xi għadda Mario u ħafna minn nies jafu kemm Mario bata. Fl-istess diskors ma kienx jonqos li kandidat ieħor tal-Partit Nazzjonalista jirreferi għal passat tal-istess partit. Passat tagħna ma jħambrinix wiċċna